Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Bierek ruħ tiegħi il-mulej, b'qalbi kollha imbierek l-isem qaddis tiegħu. Fil-bidu ta' din il-Quddiesa Ħuti, ejjew nitolbu maħfra lill-Alla tan-nuqqasijiet kollha tagħna. Inti ħanin bil-bosta ma' kull min isejjaħlek mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti kollok tiba mal-midimbin, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int avukat tagħna quddiem il-Missier, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna li Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, Inti tajtna il-grazzja li nkunu wliedek u għamiltna u li tiddawl. Għamel li għat-tiżjed ma jaħkmuna id-dlamijiet tal-ħażen. Imma nibqgħu dejjem imdawla bid-dija tal-verità tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Meta Eżak kien xieħ u għajnejh kienu ċċajpru tant li ma kienx baqa' jara, sejjaħ lill-ibnu l-kbir Esaw u qallu ibni. U dan wieġbu hawn jien u kompla jgħidlu hawn jien xjeħt u ma nafx meta semmut. Issa aqbad it-tamir tiegħek, il-ħorġa u l-qaws tiegħek u mur fir-raba u aqbad lil kaċċa. Imbagħad għamilli ikla tajba kif inħobb jien u ġibili ħalli nikolla u mbirkek qabel immut. Rebekka kienet qiegħda tissemma meta Eżak kienet qed tkellem il-Esaw ibnu u Esaw telaq lejn ir-raba għal kaċċa biex iġib xi ħaġa d-dar. U Rebekka ħadet l-aħjar il-biers ta' Esaw bina l-kbir li kienu għandha d-dar u libsithom lil Ġakobb bina żgħir. U ksietlu idejh u l-artab ta' onqu bil-ġilud tal-gidien. U hi tat f'idejn Ġakobb bina l-ikel tajjeb u l-ħobs. U hu mar ħdejn missieru qallu Missier u dan wieġbu hawn jien min inti ibni? U Ġakobb wieġeb lill-missieru jien Esaw il-kbir tiegħek. Għamilt kif għedtli. Qum issa u kul mill-kaċċa tiegħi biex imbagħad int tberikni. U Eżak qal lill-ibnu kif inhi din li sibta hekk malajr u hu wieġbu għax il-mulej ġabili qudiemi. U Eżak qal lil Ġakobb ersaq l-hawn ħammissek ibni ħannara jekk intix ibni Esaw jew le. U Ġakobb ressaq lejn missieru Eżak u dan messu qal il-leħen leħen Ġakobb imma il-idejn idejn Esaw u ma għarfux għax idejh kienu qishom l-idejn muswafa ta' ħuh Esaw u bierku.
u staqsih, inti tassew ibni Esaw? U wieġbu jienu u qallu, newwilli mela ħalli niekol mill-kaċċa ta' ibni biex imbierkek. U newwillu l-ikel u kiel u ġiblu l-imbit u xorob. U Iżak missieru qallu, ersaq law u busni ibni, u resaq u biesu. Iżak xammem ir-riħa tal-biesu u bierku u qallu, ara riħet ibni, bħar-riħa tal-għalqa imbierka mill-mulej. Jatik Alla minn nida tas-smewiet u mill-frott l-art, kotra ta' qamħ u mbit. Lilek qatt jaqdu l-ġnus u quddiemek imilu l-popli. Int tkun l-aqwa fost ħutek u quddiemek imilu uliet ommok. Misħut min jisħtek, imbierek min ibierkek. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwieġbu flimkien, faħru l-mulej għaliex hu tajjeb. Faħru il-mulej għaliex hu tajjeb. Faħru isem il-mulej, faħruh għaddejja tal-mulej. Intom li qegħdin f'dar il-mulej, fil-wesat ta' madwar it-tempju ta' Alla tagħna, flimkien, faħru l-mulej għax hu tajjeb. Faħru l-mulej għax hu tajjeb, għannu lill-ismu għax hu sabiħ, għax għażel il-mulej il-Ġakob, l-Iżrael biex ikun il-poplu tiegħu. Flimkien, faħru il-mulej għax hu tajjeb. Naf tassew li kbir il-mulej fuq l-Alla tkollha Alla sidna. Kull ma jogħġbu l-mulej jagħmel fis-smewiet u fuq l-art, fil-baħar u fil-qiegħ l-ibħra kollha. Flimkien, faħru l-mulej għaliex hu tajjeb. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien resqu lejn Ġesu id-dixxipli ta' Ġwanni u qalulu, għaliex aħna u l-Fariżej insumu u d-dixxipli tiegħek ma jsumux. Qalilhom Ġesu, huwa l-mistednin tal-arus se jsewdu qalbhom sakemm l-arus ikun għadu magħhom. Imma jasal il-jum meta l-arus jeħduhulhom minn magħhom u mbagħad isumu. Ħadd ma jraqqa libsa qadima b'biċċa drab ġdida għax inkella r-roqa sellet il-libsa u t-tixrita tikber. Lanqas ma jqiedu l-imbit il-ġdid f'damiġġani qodma tal-ġild, għax inkella d-damiġġani jinfaqgħu, l-imbit jinxteret u d-damiġġani jintilfu. Iżda imbit ġdid jitfawh f'damiġġani ġodda u hekk iżommu it-tnejn. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Kemm huwa diffiċli għal min għandu bħali ċerta età biex ileħħaq mal-bidla li ġabet magħha id-dinja ta' żmienna. Kenna nlaħqu mal-bidla kulturali, soċjali, bidla fil-liġijiet, fl-istituzzjonijiet. Irridu nadattaw ruħna ma' teknoloġija ġdida, ħafna apps fuq il-mobiles, banek, istituzzjonijiet oħra li ġaluna nagħmlu kollox minn fuq il-kompjuter. U forsi faċli illi inħarsu lura lejn iż-żminijiet tal-imoddi b'ċerta nostalġija. Sakemm nindunaw li anke l-imoddi kellu l-problemi tiegħu u li il-preżent ukoll ġab ħafna tajjeb. L-istess sejħa ta' Ġesu biex nimxu warajh u nsegwu it-talim tiegħu fil-ħajja tagħna ta' kuljum tirrikjedi wkoll bidla minna. Ġesu ġab żminijiet ġodda, ġab talim ġdid,
illi hu mhux biss ipproponih, imma ipritkaħ b'awtorità. Malajr nirrealizzaw li t-talim tiegħu ħoloq sfida, ħoloq konflitt mal-imġiba u l-ambjent ta' madwaru. Araw id-differenza bejn il-messaġġ ta' Ġwanni l-Battista u dak ta' Ġesu. Ma nistgħux inraqqgħu libsa qadima għalinna biċċa drab ġdida għax inkella ir-roqa sellet il-libsa u t-tixrita tikber. Lanqas ma nistgħu inqedu bi-ġdid f'damiġġani qodma tal-ġild għax inkella id-damiġġani jinfaqgħu u jintilef kollox. Din it-tixbiha mill-ħajja ta' kuljum turina kif Ġesu ħares lejn il-mod ġdid, kif id-dixxiplu li jsegwih rid iħares lejn il-ħajja. Rid jilbes il-bies ġdid u imġiba u mod ta' ħajja tiegħu. Ħajtu kellha tkun mgħixha b'mod kompletament differenti minn dik ta' qabel. Imbid ġdid f'damiġġani ġodda. Il-bidla iġġib ċerta diversi, anzi reazzjonijiet. Jeħtieġ li nadattaw ruħna għal kundizzjonijiet li l-istorja waslitna għalihom u li Alla permetta. Irridu nemmnu li għal dawk li jemmnu f'Alla, Alla jippermetti kollox għal ġid tagħhom. Lill-Providenza żgur li twassalna għal laqgħa tagħna miegħu, anke jekk irridu ngħaddu fost il-ħafna tlajja u nżul tal-ħajja. Qed ngħixu fi żmien ta' mistennija, u għalhekk il-bżonn li niġġeddu kontinwament bl-ispirtu l-ġdid ta' Ġesu. Li nwarbu r-rutina qadima tagħna. Li nżommu lura minn dak kollu illi ma jħallinix insiru ħaġa waħda miegħu. Nitolbu biex inkunu dixxipli denji ta' Ġesu. Ejjew inħallu ħiferra l-imbit il-ġdid tiegħu fid-damiġġani ġodda tagħna u ma naqtawx qalbna quddiem it-tibdil li l-ħajja titlob minna. Aħna ċerti li l-arus tagħna Ġesu mhux ser iħallina mingħajr l-imbit ġdid tiegħu. Lanqas meta bħal fil-każ tal-arajjes ta' Kana l-imbit tal-grazzja talla fina ikun jidher li spiċċa. Irridu nemmnu li l-mulej dejjem magħna. Kienet dik il-kelma tiegħu fl-aħħar mill-aħħar. Ara jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Induru lejn il-mulej Alla tal-ħajja u tal-ferħ li ta' kuljum jistedilna għal-mejda ta' ibnu Ġesu u nresqu qudiemu dawn it-talbit tagħna waqt li ngħidu mulej ismana. Biex il-Knisja, il-poplu l-ġdid ta' Alla, twassal b'sempliċità il-ferħ tas-salvazzjoni. Nitolbu. Mulej ismana. Biex il-poplu l-mażul tar-rabta l-qadima jasal għall-milja tal-fidwa fi Kristu. Nitolbu. Mulej ismana. Biex min għaddej minn żmien diffiċli u ta' tbatija isib il-qawwa fil-fidi u qatt ma jieqaf jittama. Nitolbu. Mulej ismana. Biex l-Ewkaristija li niċċelebraw tkun is-sinjal tal-ħajja ġdida li jagħtina Kristu. Nitolbu. Mulej ismana. Alla taħniena bla tarf illi tatina illi ngħixu ferħana fil-preżenza tal-feddej tagħna Ġesu, mexxi l-passi tagħna fit-triqatna lejk sa ma naslu biex niċċelebraw l-ikla ta' dejjem fis-sema bl-istess Kristu Sidna. Amen.
Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla, il-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla inti joġbok tħaddem is-sagramenti tiegħek biex jagħtuna il-frott tagħhom. Għamel li s-servizz tagħna jkun jixraq lis-sagrifiċċju li aħna sejrin nofrulek bi Kristu sibna. Amen. Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisuħħaj lill-mulej Alla tagħna. Ek sewwa xieraq. Sewwa xieraq tassew missier qaddis tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr bibnek l-Ażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li biħin tagħmel kollox li inti battulna bħala Salvatur u feddej mamul bniedem mill-Ispirtu Santu u mielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmin għall-ħajja. Għalhekk mal-anġlu il-qaddisin kollha nxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 il-mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-oli tas-smewiet. Qaddis tassew int mulej intilajn ta' kull qudussija. Għaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex mir-rajħibati il-ħobs radlek il-ħajr, birku qasmu taħ li dixxipli tiegħu qal. Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Sinjur tiegħi. Ek ukoll wara li klaħaq il-kalċi reġarat il-ħajr, taħ li d-dixxipli tiegħu qal ħudu jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Walla tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra li xoġbok tilqana qudiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Taħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu kwati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzom Malla Marija, mal-Arus taħa San Ġusepp, mal-Apostli, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u kull glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla s-salvazzjoni tagħna missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, iddaħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet.
Aħna u nistennew nittamaw il-ena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek ħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi tħares lejn nubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islimu l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem. Kristu jkun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għall-ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja atina il-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħid nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu iħarisni għal-ħajja ta' dejjem. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk mulej li nieħdu r-ruħ bil-vittma qaddisa li offrejnielek u li bijat qarbinna, ħalli ninaqdu miegħek għal dejjem fl-imħabba u nagħmlu frott li qatt ma jintemm bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missieru li ben u l-Ispiritu Sant. Amen. Imbirku il-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sit volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib
bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ħlesenna u iqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santismorina l-intijom malik isma' talb tagħna. Ġesu twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-iktar li jeħtieġu ħnienna tiegħek. Fl-ewwel misterju minn tal-ferħ nikkonsidraw meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek tiġi saldnatek ikull li trid int kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deli. Li malik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek mberkenti post in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla itlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Li malik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla itlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Li malik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek mbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla itlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Li malik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek mbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla itlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Li malik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla itlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Li Amen. malik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla itlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla itlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Li Amen. malik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla itlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Li Amen. malik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla itlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Li Amen. malik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla itlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja Amen. lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santismorina l-intijom malik isma' talb tagħna. Ġesu li twielek għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern.
Kull ġenna l-erwih kolla, specialment dawk li iktar li jeħtieġu l-ħniena tiegħek. Fit-tieni misterju minn tal-fer nikkonsidraw meta Sidna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Sant Elisabetta. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikoll li trid inti kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Li malik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Li malik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Li malik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Li malik Marija bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, u mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Li malik Marija bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Li malik Marija bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Li malik Marija bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, u imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Li malik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, u imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Li malik Marija bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Li malik Marija bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, u imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missieru lill-Libenu lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima orina l-inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Fit-tielet misterju nikkonsidraw meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlem. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek tiġi saltnatik, ikoll li trid inti kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Li malik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, u imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Li malik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, u imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Li malik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, u imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Li malik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Li malik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek,
imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, u imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, u imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missieru, lill-Libenu u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-intijom, għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubijietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħaniena tiegħek. Fir-raba' misterju nikkonsidraw meta Sidna Marija u Sidna San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatik, ikoll li trid kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, u imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, u imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Libel, lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-intijom, għalik isma' talb tagħna,
Ġesu twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu tiegħi għaffrinna d-nubiet naħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk iktar li jeħtieġu l-ħniena tiegħek. Ħames u l-aħħar misterju nikkonsidraw meta Sidna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju id-disputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatik, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, ħafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulejmiek, in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Sliem amen. għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Sliem għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Sliem għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Sliem għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Sliem għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Sliem għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima Orina l-intijom għalik ismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun iben tiegħek bħalna, o Ġesu tiegħi għaffrinna d-nubiet naħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li iktar li jeħtieġu l-ħniena tiegħek. Sliem għalik Sultana, om tal-ħniena ħajja ħlewwa u tamatana. Sliem għalik lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament il-Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. jistrieħu fil-paċi. Amen. Litanija Lawretana,
mulej ħniena, mulej ħnina, Kristu ħniena, Kristu ħnina, mulej ħniena, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qajt tal-btana, Kristu il-qattal btana, Missier etern Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Omm Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħniena, itlob għalina, Om tal-grazzja talla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li zjed safja, itlob għalina, Om li zjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġib, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqan, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tana, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Sant, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filod, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraċ tal-migranti, itlob għalina, faraċ tal-imnikti, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-grazzja, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minaj l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rosarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja, ismana nitolbuk ħaruf mulej, talla li tneħħidnu bit-tad-dinja, ħenna lina, tlopalina għaddisom Alla biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatililna għaddejja tijek mulej Alla nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem, u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa, u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' fil-qieħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej, warus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missiera lina wkoll, mexxina fi triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen.
San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrocco, itlob għalina, San Paolo Missierna, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preca, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, intom għaddisin protetturi tana. itolbu l-Alla għalina. Ikun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirka il-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artan, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.